tikkonferma jekk għad kien hemm bżonna ta' kemm il-budget għas-sena d-dieħla u wieħed ta' ripetizzjoni u mimli wedijiet riċiklati minn sena l-oħra. Il-konferma issa waslet ukoll mill-Ministru tal-Ġustizzja Edward Zammit Lewis dwar il-weda tal-bini l-ġdid tal-Qorti ta' Għawdex. Dan kif minkejja li din il-binja ilha mweda l diversi snin, issa l-Ministru tal-Ġustizzja qal li s-sena d-dieħla se jinbeda biss il-proċess kompetittiv tal-għażla. NetNews staqsa din id-domanda dwar il-Qorti ta' Għawdex lill-Ministru Zammit Lewis wara li l-estimi finanzjarji ippreżentati mill-Ministru tal-Finanzi u rew linja vojta ma' ġenb il-weda tal-bini ġdid ta' Qorti f'Għawdex. Linja vojta li tikkonferma kif għas-sena d-dieħla il-Gvern ma dedika l-ebda euro għal dan il-proġett. Qed nitkellmu jiena u l-Ministru Clint Camilleri sabiex joħroġ proċess kompetittiv qiegħed hekk għas-sempliċi raġuni li dis-sena huwa ppjanat li jkun hemm proċess kompetittiv. Wara din is-sena ovvjament nibdew bl-arranġamenti li jsiru l-affarijiet l-oħra. Iżda l-Ministru tal-Ġustizzja dan mhux iżbal fit-typing iżda x'il-proġett għadu lura. U dan minkejja li l-proġett ilu mwiet mill-anqas mill-budget għall-2015. Dakinhar il-Gvern Laburista kien stima nefqa ta' 400,000 euro għal bidu tal-bini ta' dan il-proġett. L-iskużi mill-Ministru tal-Ġustizzja waslu fit-tmiem konferenza tal-aħbarijiet li matula kien akkumpanjat mis-Segretarju Parlamentari Rosjan Kutajjar. Fid-dawl tal-possibilità imminenti ta' rixafil fil-Gvern ta' Roberta Bela, matul il-konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru Zammit Lewis ipprova jiġġustifika l-ħidma tiegħu fl-aħħar 10 xhur billi ftaħar bl-ammont kbir ta' abbozzi ta' liġijiet li ppreżenta fil-Parlament. U min-naħa tagħha, is-Segretarju Parlamentari Kutajjar qalet li l-influss tal-barranin li fuq il-Gvern Laburista ibbaża l-ekonomija tal-pajjiż ħalla riżultati tajbin.